Patri Dionysio Mintoff, il-fundatur tal-Laboratorju tal-Paċi, ingħata premju speċjali għal-ħidma volontarja tiegħu bħala individwu fil-komunità. Huwa kien fost ir-rebbieħa waqt is-serata tal-Premju Nazzjonali tal-Volontarjat għal din is-sena li ġiet organizzata mill-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat. Preżenti kien hemm il-President ta' Malta George Vella li stqar li huwa ta' min jammira id-dedikazzjoni daw kollha li huma parti mill-volontarjat. Il-President Vella qal li l-volontarjat huwa wieħed mill-pilastri ewlenin li fuqhom iserraħ il-poplu tagħna hekk kif il-volontarjat issibu f'kull settur tas-soċjetà. Preżenti wkoll għal din is-serata kien hemm ukoll il-Ministru responsabbli mill-volontarjat Giulia Farrugia Portelli li qalet li l-volontarjat huwa mibni fuq l-ispirazzjoni tal-volontiera li ta' kuljum jiddedikaw ħajjithom għal benefiċċju tan-nies jew għal xi kawża ġusta. Hija saħqet li bil-kontribut tal-volontiera is-soċjetà Maltija għadha tkun aħjar minn dik tal-lum. Intant il-premju Volontier tas-sena rebħitu Corinne Farrugia mill-RMJ Horse Rescue.